Il-Ministeru tas-Saħħa dejb konsultazzjoni ma' min jipprovdi trasport bid-drones fis-suq lokali dwar is-servizz ta' trasport bid-drones ta' kampjuni bejn l-isptarijiet Mater Dei u Fgħawdex. L-an ta' din il-konsultazzjoni msejħa pre-market consultation hija biex il-Ministeru jkollu għarfien aħjar ta' xjoffri suq ta' drones biex it-traġitt tal-kampjuni u anke prodotti mediċinali ikun jista' jsir bejn iż-żewġ sptarijiet. Iċ-Chairman kliniku fid-Dipartiment tal-Patoloġija fl-Isptar Mater Dei, Dr. Christopher Barbara, qal lil TVM News li dan il-mezz ta' trasport huwa eħfef u jista' jagħmel differenza kbira. Testijiet li mediċi sintendi li kollu bżonn il-pazjent u fejn ikun nista' nafu li Malta Għawdex pajjiż żgħir, però xorta jista' jkollok dak traġitt li jista' jdum biex jasallek il-kampjun. U jiena importanti illi kultant speċjalment f'każijiet mediċi ta' emerġenza illi nagħti riżultat malaj kemm jista' jkun. Id-Dipartiment tal-Patoloġija f'Mater Dei joffri varjetà ta' servizzi mill-inqas mal-1700 test li wħud minnhom jieħdu biss ftit minuti biex isiru jinħadmu, b'oħrajn jieħdu ftit iktar fit-tul biex ikunu lesti. Testijiet urġenti isiru fuq bażi ta' 24 siegħa kuljum. Però fl-istess ħin huwa l-kwalità tal-kampjun. U din għajda diversi drabi, meta bniedem jieħu kampjun tad-dem, importanti jasal u jibda jinħaddem fil-laboratorju malaj kemm jista' jkun. Għaliex jibda jkun hemm diġenerazzjoni tal-kampjun. Però f'każ ta' emerġenza, pereżempju qed insemmi meningite Fgħawdex eċċetera, huwa importanti li jkollna traġitt li jaslinna aħna fi żmien 40 minuta. F'xenarju dejjem jevolvi tal-loġistika fis-servizzi tas-saħħa, l-awtoritajiet tas-saħħa jaraw kif dan il-mezz ta' trasport bejn l-Isptar Mater Dei u l-Isptar Għawdex jista' jħaffef iktar il-proċess u eventwalment il-pazjent jinqed aħjar. Sintendi, oltre mill-użu għalija fil-laboratorju biex naqdu l-pazjent malaj, hemm ħafna użi oħrajn, ġifieri tista' tibgħat mediċini, terapija li dak li jkun ikollu bżonn. Dokumenti li l-lum tista' tgħaddihom bl-internet, eċċetera, l-flantik ma konniex noħolmuhom, ma jista' jkollok bżonn dokumenti bħala hard copy, eċċetera. Dawn huma kollha affarijiet li jkunu essenzjali biex jaqdu lill-pazjent. L-operaturi fis-suq tat trasport bid-drones kellhom sa 22 ta' Marzu biex jissottomettu s-servizzi li joffru ibbażati fuq l-ħtiġijiet li għandhom bżonn l-awtoritajiet tas-saħħa. Dr. Barbara qal li l-pass li jmiss huwa li ssir analiżi tas-servizzi li joffru l-operaturi lokali. Għalli l-ħsieb huwa li dan is-servizz jibda mid-Dipartiment tal-Patoloġija, imbagħad skont ir-ritmu li jaqbad jista' jespandi wkoll għal oqsma oħra, inkluż fil-farmaċija.